Azzjoni li ttieħdet fil-qorti mill-Assoċjazzjoni tal-Bdoti ġelet li l-Ermalta twaqqaf il-pjan tagħha biex tkeċċi ħafna mill-bdoti tagħha. Dan huwa l-aħħar minn sensiela ta' żviluppi li seħħew fl-aħħar jiem f'din il-battalja li issa ilha għaddejja għal ġimgħat sħaħ bejn il-Linja Nazzjonali tal-Ajru u l-bdoti tagħha. Il-kumpanija kienet ta' 30 ġurnata lil bdoti u lil cabin crew biex jaslu għal ftehim mal-Ermalta qabel jitlu fis-seħħ is-sensi. Dan kollu fil-waqt li l-Gvern baqa' dejjem jaħrab milli jiltaqa' mal-ħaddiema li għal tant snin taw servizz lill-Linja Nazzjonali. Issa li 30 ġurnata għaddew, nofs il-bdoti kellhom jispiċċaw mingħajr impjieku. F'dan il-perjodu kollu, il-Ministru responsabbli baqa' jattakka lil ħaddiema. U jien mhux se nippermetti li wħud individwi partikolari jħajġekjaw l-Ermalta jew b'xi mod jagħmlu l-Ermalta tagħhom. U wara dan l-attakk huwa biss issa li Silvio Xkembri Donnu qed jipprova jbiddel it-ton. Dan hu dak li stqar il-Ministru il-ġimgħa filgħodu. Issa mhuwiex il-mument li nitkellem b'mod partikolari fuq dawn id-diskussjonijiet. Ġifieri kif qed huma diskussjonijiet delikati. Fil-waqt li l-ftehim tal-cabin crew kien iffirmah missier il-Prim Ministru, il-ftehim tal-bdoti ffirmah Robert Abela nnifsu li wkoll kien konsulent legali tal-Ermalta, dan tal-aħħar jidher li nżamm moħħbi. Skont rapport li der fuq is-sit The Shift News jidher li issa l-Alpa ħadet azzjoni fil-qrati ta' Malta u akkużat lill-Linja Nazzjonali tal-Ajru li mnaqset milli timxi mal-liġi tax-xogħol li timponi negozjati obbligatorji qabel isiru s-sensi. L-Alpa saħqet li f'jum il-ħelsien fl-ewwel ta' Mejju 7 tim biss qabel is-sensi ppjanati, l-Ermalta batet lill-Union proposti ġodda biex tbiddel it-termini tal-ftehim kollettiv. Fi sottomissjoni tagħha lil qorti l-Alpa qalet li permezz ta' din l-azzjoni l-Ermalta esponit l-intenzjonijiet reali tagħha u provat taħtaf opportunità biex il-bdoti jew jaċċettaw kundizzjonijiet ġodda tax-xogħol jew jiffaċċjaw il-konsegwenzi. Fil-waqt li l-Ermalta kienet tajt li se żżomm 26 pilota biss, bidet il-ħsieb tagħha jumejn qabel ma ġew implementati s-sensi u l-management issa qed jgħid li se jżomm 62 pilota. Il-kumpanija akkużat li l-bdoti u l-membri tal-ekwipaġġ li bdiet il-proċess tas-sensi wara li l-ħaddiema irrifjutaw offerta biex titnaqqas il-paga tagħhom għal 1200 euro fix-xahar, madankollu anke wara l-maġġoranza qablu dwar dan. Is-sensi baqgħu imposti. Il-mossa ġiet interpretata minn esperti fl-industrija bħala skuża biex jitkeċċew iktar ħaddiema.